L-Ajruport Internazzjonali ta' Malta se jidħol fażi ġdida ta' tkabbir u modernizzar wara li tħabbar uffiċjalment il-proġett tal-East Expansion, l-akbar investiment li twettaq l-ajruport fażi waħda li se jissarraf f'termin il-ġdid ta' 6,000 metru kwadru sa' sentejn oħra. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret fis-sala ta' tluq bis-swit fejn in-nies jagħmlu check-in qabel isifru, il-kap eżekuttiv tal-MIA Alan Borch spjega kif dan il-proġett li x-xogħlijiet fuqu bdew huwa investiment dirett fil-futur tal-ajruport li mhux biss ilaħħaq ma tkabbir iżda jkun parti mill-istrateġija li tiffurmah. Qal li l-għanu li jinħolu ajruport akbar aktar effiċjenti u b'livell għoli ta' servizz, b'enfasi qawwija fuq l-esperjenza tal-passiġġieri. Il-proġett se jfoka b'mod partikolari fuq iż-żona ta' tluq. Fis-solar t'isfel l-iżvilupp se jintroduċi 32 check-in desks ġodda li se jirdoppjaw il-kapaċità eżistenti. Flimkien magħhom se jiżdiedu b'1300 metru kwadru l-ispazji miftuħa u se jkun hemm faċilitajiet akbar għal proċessi tal-bagalji u l-maniġer tagħhom. Is-sala l-ġdida tluq tal-passiġġieri se tkun mamra b'5 gates ġodda, gate dedikata għal membri tal-ekwipaġġ u 1000 metru kwadru ta' spazji miftuħa u żoni fejn il-passiġġieri jkunu jistgħu jistennew bil-kumdità it-titjira tagħhom. L-iżvilupp jinkludu wkoll soluzzjonijiet sostenibbli integrati fid-diżinn kollu tal-bini bħala parti mill-impenn ambjentali tal-ajruport. Id-dettalji nataw fil-preżenza tal-Prim Ministru Roberta Bela li fl-indirizz tiegħu wara tħabbira tal-proġett iddeskrivih bħala eżempju ċar ta' jista' jinkiseb meta s-settur privat u l-gvern jaħdmu jitfit. Qal li l-ajruport jibqa' wieħed mill-aktar muturi importanti ta' tkabbir ekonomiku u tal-konnettività internazzjonali ta' Malta u li huwa l-ewwel u l-aħħar impressjoni li jieħdu l-viżitaturi ta' pajjiżna. Dr. Bela saħaq li dan l-iżvilupp imur jitfit mal-Viżjoni Malta 2050 li se titnieda fil-ġimgħat li ġejjin u li tħares lil hinn mit-turiżmu u l-avjazzjoni għaliex tifoka wkoll fuq kwalità ta' ħajja aħjar u opportunitajiet sostenibbli għal ġenerazzjonijiet futuri. Il-proġett tal-East World Expansion huwa parti minn investiment ta' 345 miljun euro ippjanat għal perjodu bejn l-2025 u l-2029 bi proġetti li għandhom lan li jpoġġu lill-ajruport Malti fuq livell ġdid ta' standards u effiċjenza. Ix-xogħlijiet fis-sala ta' tluq mistennija jkunu lesti sal-aħħar tal-2028.